Bejn Ottubru tal-2017 u Ottubru tal-2018 tresqu ftit aktar minn 200 ilment għand il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità minn persuni b'diżabilità jew minn qrabathom. Dan ħareġ propju mir-rapport Opportunitajiet Indaqs 2017-2018 li ġie ppreżentat lis-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Silvio Parnis. Dawn l-ilmenti kienu fost oħrajn dwar l-edukazzjoni, l-impjiegi, il-housing u l-aċċessibilità, il-prodotti u loti tas-servizzi. Ir-rapport wera li l-maġġoranza tal-ilmenti li t-tim tal-investigazzjoni tirċieva kienu relatati mal-aċċessibilità. Fil-fatt f'dan il-perjodu kien hemm 100 ilment dwar l-aċċessibilità. Għal dan l-uffiċjali tekniċi tal-Kummissjoni għamlu 8 ispezzjoni fuq il-postijiet in kwistjoni sabiex jiddeterminaw il-livell tal-aċċessibilità. Fejn in-nies iċemplu u jilmentaw dwar nuqqas fejn jitlu postijiet pubbliċi, il-bankini u ħafna postijiet oħrajn. Kien hemm rapporti oħrajn fejn jidħol l-edukazzjoni u fejn jidħlu l-impjieg, però is-sitwazzjoni tindika li anki jekk inħarsu lejn rapporti ta' snin ta' qabel li dawn ir-rapporti fejn jidħol l-aċċessibilità dejjem jibqgħu jirrenjaw. Ir-rapport tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità wera wkoll li apparti l-każijiet irrappurtati kien hemm ukoll madwar 300 każ pendenti li kien hemm fis-snin ta' qabel. Intant il-Kummissjoni nnotat li kien hemm ftit iżjed minn 100 abbuż tal-Blue Badge u abbużi f'parkeġġi riservati għal persuni b'diżabilità. Intqal kif dawn l-abbużi jiġu investigati mill-Pulizija. Mingħata tiegħu is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis saħaq fuq l-importanza li l-Gvern jibqa' jinvesti f'persuni f'abilitajiet differenti. Bħala Gvern u anke bħala awtorità inkomplu naħdmu flimkien biex intejbu il-kondizzjonijiet u l-ħajja tal-persuni b'diżabilità. Meta tiġi u titħallet u titkellem mal-persuni b'diżabilità tinduna kemm dan is-settur għamel avvanzi kbar, ma nistgħux inkunu kontenti b'dak li għamilna, imma rridu nkomplu naħdmu biex aktar il-persuni b'diżabilità jakkwistaw aktar drittijiet fil-ħajja tagħhom.